It-twettiq ta' tant proposti mhux possibbli mingħajr il-ħaddiema tas-servizz pubbliku, kemm dan il-messaġġ ewlien il-Prim-Ministru Roberta Bela beda l-indirizz tiegħu f'taqali waqt konferenza li għal qed l-edizzjoni ta' din is-sena tal-ġimgħa tas-servizz pubbliku bit-tema ninvestu fil-kwalità. Dr. Bela qal li issa lill-poplu għażel gvern Laburista ġdid għal-leġislatura li jmiss huwa l-obbligu tal-istess gvern li jimplementa dak li wieħed tul il-kampanja elettorali. Fid-dal ta' dan Dr. Bela saħaq fuq l-importanza tas-servizz pubbliku u tal-effiċjenza li għandu jkollu biex dak li ġie mwiet jitwettaq. Il-Prim-Ministru fakkar li fl-2013 dan il-gvern wiret servizz pubbliku differenti ferm minn dak li għandna llum. Fis-servizz pubbliku sar investiment bla preċedent biex inqalb ta' taħt fuq għall-aħjar. Fl-2013 ftakru illi writna servizz pubbliku li kif spjega tajjeb is-Surku Tajjar kien wieħed li huwa differenti ferm minn dak li għandna llum. Saru bidliet kbar, saru trasformazzjonijiet radikali. Insemmi l-mod ta' kif jiena tas-servizz. Kif is-servizz għamel investiment bla preċedent f'nisu, fit-teknoloġija u fil-kwalità tas-servizz innifsu. Il-Prim-Ministru qal li huwa sodisfatt ukoll għall-fatt li pajjiżna serva ta' modella l-pajjiżi oħra ta' kif jista' jiġġedded u jittejjeb fis-servizz pubbliku. Għamel aċċenn ukoll għall-mod ta' kif it-mexxija u l-ħaddiema tas-servizz pubbliku dejjem iħarsu l-qudiem biex ibidlu jġeddu għall-aħjar. Dr. Bella żied jgħid li din l-istess attitudni il-gvern innifsu qed jimplimenta f'ħidmietu biex jibqa' jtejjeb lilu nnifsu anke permezz ta' investiment kontinu u bil-aqal. Laqal ifisser li tonfoq anzi kemm hemm bżonn. Laqal ifisser iżda li tonfoq u dik in-nefqa tkun waħda b'mod effiċjenti. U dan ma ngħidux biss għan-nefqa li se tibqa' ssir fis-servizz pubbliku imma ngħidu għan-nefqa li se tibqa' ssir fil-pajjiż kollu n-nefqa pubblika li se ssir across the board fil-pajjiż li hija meħtieġa u li se tibqa' ssir sabiex dejjem nibqgħu naraw il dan il-pajjiż, l-ekonomija ta' dan il-pajjiż li tibqa' miexja il-qudiem u dan il-pajjiż li jibqa' jissaħħaħ.